Waqt li kienet jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi George Farrugia għalli ħallas lil Frank Sammut u Tancred Tabone is-somma ta' $400,000 ħlas li baqa' jsir sa sena wara li spiċċa mill-kariga. L-ewwel pagament tela jħallsu l-Isvizzera Tancred Tabone ridhom f'ammont ta' flus kontanti, waqt li pagamenti oħra kienu jsiru l-Forestals l-istabbiliment ta' Tancred Tabone. George Farrugia tkellem ukoll dwar il-commisions li kienu jitħallsu lil Frank Sammut, fejn anke ddiskriva l-laqam ta' Sammut bħala dak ta' Mr. 10%, laqam assoċjat mal-persentagg ta' kummissjoni li kien jieħu. Kien intalab ukoll kummissjoni ta' 50 ċenteżmu fuq kull tunellata f'każ li kien jittieħed it-tender tal-fuel oil għall-Enemalta. Fid-dawl ta' dan Farrugia qal li ma setax jibqa' jħallas bl-istess rati ta' qabel. Provajt inwaqqalu l-rejt għal xi 12 cents 5. Però da għalli jekk inti jekk m'intomx lesti li tħallsu. Mu problema ta' xejn. Kien kuntratt ġdid, ċempri li biex jgħidli immur nkellmu l-Forestals. Għal ukoll li kien puppet ta' Tancred Tabone u għalhekk ma xtaqx jibqa' ostaġġ tagħhom u ma baqax iħallas iżjed pagamenti. Ikkontrollat, I was not every person. Għallu ministri jiġri għasma. I was not every person. Fix-xhieda li nataw minn bosta persuni li xedu quddiem il-kumitat intqal li kienu jingħataw bosta rigali minn George Farrugia. Mistoqsi dwar dan Farrugia qal li ta' rigali fi żmien il-Milied bħal hampers, iżda fi ftit minuti huwa bidel il-verzjoni u stqar li ma kinux biss rigali tal-Milied mogħtija. Il-Milied ma titjabna rigali. Kont nagħti ġifieri. 30 kwarti, il-min tajtu 30 kwarti. 30 kwarti ta' kontajt Antoine Gallia darba li qasit niftakar qasit jaċċettaħ. Dwar ir-relazzjoni li kellu mal-eks Ministru Austin Gatt, Farrugia qal li Jiltaqa mal-eks Ministru u tkellem dwar problemi li kienu jkun hemm fuq storages. Qal ukoll li ġieli kellmu fl-uffiċċju tal-kostitwenza tiegħu fil-Ħamrun. Intant il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi se jkompli jismaxxu George Farrugia nhar it-Tnejn li ġej.